Intant minħabba l-kriżi tal-COVID-19, il-Korp tal-Pulizija ħabbar modifika fil-proċedura tar-rispons għas-servizzi mitluba mill-pubbliku. Mill-ewwel ta' April ir-rapporti li s-soltu kienu jsiru fl-assess issa jistgħu jsiru direttament online jew b'email jew anke bit-telefon fuq in-numru 22 94 0000. Fis-stqarrija l-Pulizija qalu li dan se jgħin biex ikunu protetti kemm in-nies kif ukoll biex jitnaqqas iċ-ċans li l-membri tal-korp jiġu esposti. Intqal li dawn it-tipi ta' rapporti għandhom isiru biss għal reati li ma jeħtieġux l-assistenza immedjata tal-Pulizija. Il-Korp tal-Pulizija huwa impenjat sabiex ikompli bl-operat normali u jagħti s-servizz lill-komunità fil-waqt li wkoll jittieħdu l-prekawzjonijiet kollha li hemm bżonn.